Il-Prim-Ministru Lawrence Gonzit tevenda l-wiet elettorali li għamelu stess dwar il-pilloli out of stock. Il-ġimgħa waqt konferenza tal-aħbarijiet Simon Busuttil għal jekk jitla l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern dawk li jixtru l-pilloli għax ikunu out of stock jiġu kumpensati biss għall-prezz li xtara l-Gvern u mhux li jħallsu n-nies mill-ispiżerijie privati. Is-Sibt fil-għodu Lawrence Gonzi qal li din il-wiet elettorali hija ġusta. Ġusta jew le din il-proposta hija ġusta. Fl-ewwel dusa xhur tas-sena li għaddiet kien hawn 80 mediċina out of stock. Fl-istess żmien komplew jiżdiedu l-waiting list għall-operazzjonijiet minkejja l-wiegħda tal-Prim Ministru li jaqtaħħom darba l dejjem. Fil-fatt skont informazzjoni mogħtija fil-Parlament, il-waiting list issa laħqu 23,500 għalkemm Lawrence Gonzi qed jgħid li naqsu b'mod sostanzjali. Imbagħad saqsejtni fuq il-waiting list. Il-waiting list diġà ġew imnaqsa sostanzjalment. Wara dak li għamel 5 snin ilu, issa Lawrence Gonzi ma jridx jintrabat kemm biħsiebu inaqqas il-waiting list fil-5 snin li ġejjin. Prim Ministru, skont tarif moti fil-Parlament, il-waiting list huma ta' 23,000, kemm ser tnaqqashom issa? Daqshekk lesti, weġibtek il-mistoqsijiet kollha. Ma tistax it-tieni nomru kemm ser tnaqqashom? Allum weġibtek, grazzi. Intant mistoqsijek ma jagħtix garanzija lil ħaddiema tal-Enem Malta li l-impjieg tagħhom huwa garantit taħt il-Partit Nazzjonalista, Lawrence Gonzi ħarab milli wieġeb. Tagħti garanzija imma? Ara, il-Lejber mhux qed ikun ħaddiem malla ħaddiema tal-Enem Malta l-garanzija tagħna hija li x-xogħol tagħhom bil-proposti tagħna li inna naħdmu fuqhom għall-5 snin sħaħ u li huma stess jafu iżjed daqsi ħa ngħid ma ngħidx iżjed minna ma jafu daqsna il-pjan tagħna x'inhu għall-enerġija l-ħaddiema jafu preċiż. Allura mal-Partit Nazzjonalista jafu fejnu. Fost il-ħaddiema li qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali Lawrence Gonzi wiegħdhom serħan il-moħħ, imma wara l-elezzjoni dawn spiċċaw bla xogħol hemm il-ħaddiema tat-tard sna tal-Gow u l-Air Malta.